Pajjiżna it-tlieta fakkar is-57 anniversarju mill-kisba tal-Indipendenza, il-jum li fih il-Maltin u l-Awċin bi gburija raw il-bandiera tar-Renju Unit nieżla u minfloka titla għall-ewwel darba il-bandiera Maltija bl-ilwien bojot u ħomor. Il-Gżejjer tagħna f'din il-ġurnata fakru is-57 sena mit-twelid ta' stat sovran biex minn dakinhar stajna ngħidu li għandna verament rajna f'idejna. Twelid ta' nazzjon li pass pass sar ukoll repubblika u eventwalment issieħeb b'mod sħiħ bħala stat membru fl-Unjoni Ewropea. Bħalma jsir f'kull 21 ta' Settembru, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien fost il-mexxejja tal-Istat li qiegħdu fjuri f'riġlejn il-monument fil-Furjana li jissimbolizza il-kisba tal-Indipendenza. Kisba li kienet frott il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista li dejjem emmen fl-abbiltajiet tal-ġens Malti. Il-President ta' Malta George Vella u l-Prim Ministru Robert Abela ukoll qiegħdu fjuri fuq l-istess monument. Fit-tmiem iċ-ċerimonja ġew sparati il-21 tir mill-kanuni tal-Forzi Armati bħala tislima lil Malta indipendenti. Iċ-ċelebrazzjonijiet ta' dan il-jum bdew b'pontifikal statali fil-Konkatedral ta' San Ġwan, immexxi mill-Arċisqof Monsinjur Charles Scicluna u li għalih attendew bosta mistednin distinti, fosthom il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u s-Sinjura tiegħu, kif ukoll il-Prim Ministru u l-President. Monsinjur Scicluna wassal messaġġi brabta ma' dan l-anniversarju tal-Indipendenza fosthom dwar kif ma nistgħu qatt inkunu ħielsa jekk ninġarru mir-reba. Forsi l-kilba għal-flus faċli, edha teqret ukoll is-sinsla morali ta' pajjiżna. U xi kwalità ta' indipendenza nistgħu niċċelebraw jekk aħna skjavi tas-sens tal-kilba tal-poter u tar-reba għal-flus. Dawn huma istinti egoistiċi li ma jagħmlunix ħielsa. U tkellem ukoll dwar il-bżonn li nkunu aktar attenti fil-mod kif niżviluppaw f'pajjiżna filwaqt li fakkar fil-patrimonju li ħallewna ta' qabilna bi-sbuħija tal-belt u tal-kottonera fost l-oħrajn. Aħna għandna bżonn inkerħu l-isbuħija ta' pajjiżna għal 4 soldi. Maħniex kapaċi nrażnu s-sens tagħna u nżewġuh mal-għaqal, mal-prudenza u noħolqu affarijiet bħalma huma binjiet u proġetti li huma estetikament pjaċevoli, li jagħmlu unur lill-armonija ta' pajjiżna. Il-Kap tal-Knisja f'Malta faħħar il-mod kif tul is-snin minn mindu ksibna l-Indipendenza l-Istat dejjem kellu għal qalbu s-servizzi soċjali filwaqt li awgura li kliem l-Apostlu San Pawl iservi ta' erf u ġid għal poplu kollu. Pala parti miċ-ċerimonja marbuta ma' din l-okkażjoni qabel il-pontifikal, il-President ingħata is-salut nazzjonali u spezzjona il-Gwardja tal-Unur. Il-21 ta' Settembru tibqa' ġurnata speċjali immens għal poplu Malti u Awċi, mhux biss għal memorji ta' dak li kien seħħ fix-xara tal-Furjana fl-1964, iżda anke għal mod kif dan il-poplu kien kapaċi jeleb kull sfida u rnexxa bħala pajjiż tul il-medda ta' snin.